għax tissemmi dil-biċċa xogħol. Bħal meta jkun hemm il-ħajrog it-pinġiet mal-caves tara figuri strambi men, mhix just ikun hemm impinġin in-nies, imbagħad tara figura stramba. Iva. Ġifieri. Iva, jiena nemmen ħafna li kifetlek illi f'dil pjaneta ġew oħrajn qabilna issa jew għamlu xi esperiment norislu lilna għax anki jekk toqgħod tara il-piramidi tal-Peru, il-kwistjonijiet tal-Machu Picchu, l-Area 51 l-Amerika, hemm xi ħaġa li isa minkejja li għatem ħafna vojt ta' nuqqas ta' fatti imma immeda jien anke per eżempju il-piramidi tal-Eġittu jien ma nemminx li bnewhom in-nies waħedhom daw. Da diffiċli. Jien ma naħsibx li dawn anki jekk tar, millux kont qed nara dokumentarju xi ħadd tipprova riċentement għamlu esperiment biex jippruvaw jibnu piramida bit-teknoloġija tal-lum. Laqas tiġi bħala. Assja. Diffiċli. Il-preċiżjoni tagħhom daw il-piramidi, l-iskop tagħhom daw il-piramidi, meta tkun qed tara daw id-dokumentari filmati reali ta' daw il-passaġġi taħt l-art fl-Eġittu li jinżlu f'dak il-fond kollu u f'dak il-fond kollu għaddew b'katavru biex poġġew ħemġew u poġġew lumijaw l-affarijiet kollha li kellhom għall-eternità daw kienu jaħsbu li imma affaxxinanti. U nerġa' ngħidlek jien ma nemminx li il-bniedem waħdu għamilhom daw, xi ħadd ġie għax inti semmejt l-Erin. Hemm xi ħaġa partikolari li ssiba f'kull pajjiż fid-dinja. Fejn tidħol l-arti antika ħafna. Dar-raġel bil-ġwienaħ. Ta' kull imkien issibu. Ferin il-Brażil, ferin fil-Korea, ferin fil-Gwatemala, f'postijiet fil-Portugal, kull imkien fid-dinja. Dit pinġija ta' dal raġel bil-ġwienaħ, għandna seħulu l-Anġlu. Bħal tal-Annunaki u koll. L-Anġlu, met inti għandek raġel bil-ġwienaħ, da ġej minn fuq, da jtir bil-ġwienaħ, jien qatt ma rajt nies bil-ġwienaħ, l-unika ġwienaħ li nara jew tal-asfurja tal-aeroplan. Imma xi darba x'imkien għax kulħadd pinġieħ dan ir-raġel bil-ġwienaħ. Dejjem pinġuh basket fidu. Imma allura il-pajjiżi kollha kien hemm dawn in-nies li għandhom immaġinazzjoni u ġiet minn imkien di ma jistax ikun. Da xi darba rawh. Biex pinġewh xi darba rawh. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.